Irridu nissaħħu flimkien biex nimmodernizzaw il-post tax-xogħol u nassiguraw is-sigurtà għal saħħet il-ħaddiema. Kien dan il-messaġġ tal-kelliem tal-Oppożizzjoni l-Edukazzjoni Clyde Puli u tal-kelliem għall-ugwaljanza vera u sħiħa Claudette Buttigieg meta kienu qed indirizzaw konferenza tal-aħbarijiet. Clyde Puli qal li l-awtoritajiet tas-saħħa kienu faħru wkoll il-miżura tar-remote working filwaqt li anke l-korpi kostitwiti fid-dokument tagħhom ta' qabel il-budget qablu ma' din l-idea u qalu li jridu jarawha tissaħħaħ aktar. Fuq kollox dawn il-miżuri għandhom jissaħħu sabiex ikun evitat li pajjiżna jidħol f'lockdown. Huwa saħaq li jekk wieħed iżid it-telework il-familji se jkollhom aktar ħin flimkien filwaqt li titnaqqas il-konġessjoni tat-traffiku fit-toroq Maltin. Irridu narawha immedjatament bħala miżura tal-COVID, imma rridu nħarsu iktar fit-tul, u mbagħad hemmhekk ittina ċans li naħsbu li nippjanaw li naraw mal-esperti, illi naraw illi din tkun xi ħaġa tajba. Għalhekk fid-dawl ta' dan kollu huwa importanti li l-Gvern jaġixxi minnu fih. Ibda ħeġġeġ lil dawk il-ħaddiema kollha illi jistgħu jaħdmu bid-dar biex jagħmlu hekk. Dik bħala miżura COVID. Bħala long-term planning, ibda aħseb immedjatament, aġġel il-proċess biex jinbidlu kif hemm bżonn jibdlu l-liġijiet wara konsultazzjoni, wara dialogu soċjali mas social partners kollha biex din is-sistema ta' impjieg tkun tista' tibda titħaddem fuq livell wiesa' u mifrux. Min-naħa tagħha d-deputat Claudette Buttigieg ikkritikat lill gvern fuq it-tneħħija bla mistenni ta' direttiva numru 13 li ma' direttiva kienet tinċentiva l-użu ta' teleworking fost il-ħaddiema tas-settur pubbliku. Saħqet li fost il-benefiċċji ta' remote working hemm li jinħoloq bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Dan filwaqt li l-poplu Malti jibda jgħix f'ambjent aktar nadif. Jekk verament iridu noħolqu struttura tajba fejn it-teleworking u remote working isiru kif suppost, allura hemmhekk għandna business case li huwa importanti ħafna, illi naħseb illi jagħmel differenza kbira fil-ħajja tal-ħaddiema tagħna, illi m'għandix dubju illi ħajkunu qegħdin jibbenefikaw bħalma jista' jibbenefika wkoll min iħaddem. Hija temmet id-diskors tagħha b'appell lill-Prim Ministru Robert Abela. Aħna qegħdin nappellaw lill-Prim Ministru biex jgħid l-Segretarju Permanenti ewlieni biex immedjatament jerġa' idaħħal id-direttiva numru 13 f'mistoqsijiet li saru anke lill-Professur Charmaine Gauci bħala Supretendent tas-Saħħa u rrid li dan għandu jerġa' jsir, imma ovvjament id-direzzjoni trid tiġi mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Marja Franca Lanza, Annet News.